L-istituzzjonijiet li suppost qed jipproteġuna minflok ħadmu biex jissiktu l-kritiċi u naqsu milli jiddefenduna. Kien dan il-messaġġ komuni ta' ħafna mill-kelliema waqt it-tieni dimostrazzjoni nazzjonali fi żmien ġimgħa. Waqt mixja f'tasliema s-soċjetà ċivili appellat mill-ġdid għall-ġustizzja fid-dawl tal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dimostrazzjoni li mill-ġdid waslet messaġġ ta' sfiduċja mill-poplu fl-istituzzjonijiet, inkluż il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali fost oħrajn. Antonio Tufinio f'isem Jacques René Zammit li jinsab imsiefer iddeskriva lil Daphne Caruana Galizia bħala ġurnalista qalbina fatt premeditat li jeżżes lis-soċjetà. Fil-waqt li qed ngħixu fi żmien is-surplus ekonomiku, qed nassistu għal żmien id-deficit ċiviku u deficit soċjali. Għalli min imexxi huwa suġġett ta' liġijiet daqs kull wieħed u waħda minna, kull ċittadin irid jgħix f'soċjetà fejn iħossu liberu, fejn ma jkollux minn xiex jibża. Qegħdin hawn għax l-istat naqasna. Naqas magħna lkoll. L-istat fis-sens wiesa tal-kelma m'għadux iservi lil pajjiż iżda kull ma jmur hija tiservi biss liċ-ċriki ta' poter. Claudia Taylor East, President ta' SOS Malta, appellat lil politiċi biex iservu lil pajjiż u lin nies qabel kollox kif inhu d-dover tagħhom. Aħna is-soċjetà ċivili nixtiequ solidarjetà, paċi, serħan, sigurtà u ġustizzja. Talbet għal standards tal-ogħla livell minflok l-standards niżlin li qed jgħaddi minnu l-poplu. Fakret li l-istituzzjonijiet suppost jinsabu hemm biex jipproteġuna, iżda minflok irreferiet għal kummenti sessisti ta' Tony Zarb li ġie kkundannat imma se jibqa' jgawdi mill-impunità. Ġejt offiża bil-kliem ta' disprezz u ta' seklu ieħor. Imbagħad rajt illi l-kliem dispreġġjattivi kienu kundannati. Imma kundanna biss ser ikonna xejn iktar impunità. Il-ġurnalist Jurgen Balzan qal li l-poplu jinsab irrabjat li l-istat naqas milli jipproteġi lill-poplu illi l-istat huwa dgħajjef mal-kriminali. U soċjetà ċivili attiva voċifera hija xewka għal poter u l-ebda armata ta' apoloġisti mhux għax sikkitna jod beżżana. Kompla li f'Malta un liġi għall-allat u liġi għall-annimali fejn il-pulizija jiddefendu biss lil min għandu l-poter b'serplas ta' omertà, partiġjanizmu u impunità. U għalhekk qed insaqsu għat-tneħħija tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali. Għandhom jiġneħħew minnu fih u għandhom jiġu magħżula nies ġodda b'żewġ terzi tal-Parlament. Iżda dan mhuwiex biżżejjed. Dan ikun l-ewwel pass sabiex inneħħu il-partiġjanizmu vulgari u nfasslu soċjetà ġdida, kostituzzjoni ġdida, pajjiż ġdid. Andrew Borg Cardona qal li min bieħ lil pajjiż u dak li qed iħammeġ lil pajjiż u mhux min qed jitlob għall-ġustizzja. Intom dawk li suppost tieħdu ħsieb il-pajjiż u lilna fallejtu u fallejtu bil-kbir. Kastilja tagħna mhux tagħkom, intkom qegħdin hemm bil-kera li nħallsu ilkom aħna wara kollox. Semma lista ta' ministri u esponenti tal-gvern li minflok ikkundannaw il-qtil brutali ta' Daphne Caruana Galizia infexxew f'attakki fil-konfront tas-soċjetà ċivili. Qabel ma jkun hemm passi konkreti biex min imexxi juri li għandu rrieda li jagħmel dak li bżonn li jsir. Li jkeċċi l-barra li min hemm bżonn jitkeċċa u min hemm bżonn iwarrab maħniex ser naslu. Josef Vella, segretarju ġenerali tal-UHM Voice of the Workers, qal illi f'mument bħal dan il-poplu ma jistax idawwar wiċċu qisu qatt ma ġara xejn u li l-gvern m'għandux ikun wieħed biss li jisma' imma li jaġixxi u jieħu azzjoni. Nippretendu mill-gvern li jniżżel pont ta' dialogu sabiex kemm jista' jkun malajr jintlaħaq ftehim fuq pjantazzjoni li wassalna għal bidla mhux biss tan-nies fil-kariga, iżda bidla tal-mekkaniżmu bih isiru l-għażliet tagħna.
Wissa li dan mhuwiex qtil bħal kwalunkwe ieħor kien attakk mhux biss fuq ġurnalista minħabba l-pinna tagħha imma fuq kull wieħed u waħda minnha. Da kollu ħallina f'din is-sitwazzjoni fejn aħna bħala ċittadini għandna sentiment li l-istituzzjonijiet tagħna tilfu l-awtonomija tagħhom, l-istituzzjonijiet tagħna tilfu r-rieda li jiddefendu u jissalvagwardjaw id-demokrazija. Id-dimostrazzjoni nazzjonali għal-qed bl-innu Malti f'messaġġ ta' għaqda bejn dawk kollha preżenti.